konferenza ġenerali tal-Partit Laburista. Daw kollha favur. Dinja Malta li qiegħda tħares il-qudiem b'ottimizmu minkejja kull sfida internazzjonali. U jien konvint li l-kandidatura b'saħħitha tal-Partit Laburista u bit-tmexxija ta' Roberta Bela il-ħolm tagħna se jsir il-proġett tagħkom. Nemmen li jekk nibqgħu nibnu fuq il-progress li diġà sar, nistgħu verament inkomplu nwasslu l-Malta għal livelli ġodda. Industrija li qabel ma kienx teżisti jinħolqot qed tikber u aħna parti minn dan is-suċċess. Għax il-futur ma jiġrix waħdu. Il-futur jinbena. Jinbena bil-viżjoni, jinbena bid-deċiżjonijiet li nieħdu llum u fuq kollox jinbena flimkien. Aħna moħħna seren illi kif ħammorru hemm it-tfal tagħna ħajkunu komdi u jistgħu jieħdu l-kura li jkollhom bżonn. Mxejna l-qoddim. Ejja ma nistugrawx li nitilfu dak li bnejna b'tant ħidma u b'tant sagrifiċċju. Nerġajt qiegħed qudiemkom hawn lest b'umiltà kbira għall-ġudizzju tagħkom. Intom lesti li tkunu miegħi biex dan il-pajjiż intellewh flimkien għal-livell li jmiss. Għalhekk se nkunu miegħek f'kull pass tal-ħajja għax int Malta il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna.